Il-rapport huwa pjuttost dettaljat, ħareġ il-bieraħ, qed nistudjawh fid-dettall, però dawn mhumiex affarijiet li ħarġu issa, dawn huma affarijiet li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha tgħid dwarhom żmien. Jien il-preokkupazzjoni tiegħi ħankun ċar ħafna, mhux tant għax qalet l-Ewropa jew il-Parlament Ewropej. Il-ħsara li qed issir lil Malta. L-ikbar preokkupazzjoni li l-Gvern qed jinduna. Il-Gvern jaf qed jinduna li qed issir il-ħsara lil pajjiżna u qed jippersisti li tibqa' ssir din il-ħsara. Mela jekk aħna nafu illi il-pajjiż tagħna minħabba ċerta nies illi għadhom fil-Gvern u l-Prim Ministru kien irrikonoxxih da anke qabel l-elezzjoni. U kien qal jien niftakru jgħid isma' imma dawn għandi bżonnhom għalissa hemm xi proġetti kbar. Imma jekk dan qed isir il-ħsara lill-pajjiż. Jistax jispjegalna l-Prim Ministru għalfejn ma jieħux deċiżjoni sempliċi u għaqlija. Illi dwar il-fatti mhux fejn hemm spekulazzjonijiet, għax di torbot anke ma kif għadni kif weġibt. Mhux spekulazzjonijiet, imma fejn hemm il-fatti. Fejn hemm investigazzjonijiet veri fuq fatti. Għalfejn mhux qed jipproteġi lil pajjiżna. Għalfejn ma ninaqdux bħala pajjiż u ngħidu x'hemm bżonn. Hemm bżonn li nipproteġu r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Hemm bżonn li naraw li l-ħsara ma tibqax issir. Jiena l-Oppożizzjoni ma sax tikkundanna ma sax tiddeċidi ma nistgħux niddeċidu aħna ngħidu isma' dak tajjeb, dak ħażin, dak għamel tajjeb. Dak mhux xogħolna. Dak xogħol il-qrati, xogħol il-pulizija, xogħol l-istituzzjonijiet oħrajn. Imma bħala pajjiż m'għandniex l-abbiltà li ngħidu kulħadd qed ħares lejna. Kulħadd moħħnu fina bħalissa. Il-ħsara qed issir. Ejja nuru lill-Ewropa, lid-dinja, lil dawk li qed iħarsu lejn pajjiżna, lill-investituri li aħna pajjiż serju. Ejja nagħmlu the correct thing. U x'ixraq li jsir? Illi kull fejn hemm investigazzjoni li bdiet irridu naraw li trid tintemm u sakemm tintemm ma jkunx hemm xi ħadd li qed jokkupa kariga pubblika. U dawk ir-rakkomandazzjonijiet li hemm jekk toqgħod tiflihom waħda waħda jagħmlu sens. Mhux għax dija xi ħaġa tal-politika, jagħmlu sens għax hija xi ħaġa tal-loġika illi n-nies, il-persuni, iċ-ċittadini, in-nies fid-djar tagħna qed ngħidu isma', ma jekk kulħadd qed jgħid illi l-affarijiet iridu jsiru hekk. Jekk hekk normali fid-dinja kollha, jekk dawk huma l-standards normali. Aħna għalfejn qed nippersistu, għalfejn qed iwebsu rasna. U l-istedina tiegħi lill-Prim Ministru, u hija stedina mhijiex sfida, hija li jispjegalna għalfejn għal-ġid ta' pajjiżna mhuwiex qed jieħu l-passi minnu fih biex jipproteġi r-reputazzjoni ta' pajjiżna.